Għandna Prim Ministru li huwa ostaġġ ta' tnejn min-nies li ħatfuh. Fid-dawl tar-rapport tal-Awditur Ġenerali issa aktar minn qatt qabel għandu jitlob ir-riżenja ta' Keith Schembri u għandu jneħħi lil Konrad Mizzi. Għandna Prim Ministru illi llum sfortunatament u jiddispjaċini huwa ostaġġ. Huwa ostaġġ ta' tnejn min-nies illi ħakmuh, ħatfuh u mhumiex qed jippermettulu jagħmel u jieħu l-iktar deċiżjoni ovvja illi jitlob ir-reżenja ta' Keith Schembri u jneħħi minnu fih il-Ministru Konrad Mizzi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li bl-ammissjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat illum il-poplu Malti qed jinsteraq kważi 100 miljun euro fis-sena, anke il-Prim Ministru għandu jerfa' r-responsabilità u għandna naraw kif Konrad Mizzi għandu jrott lura dak l-instaraq. Min-naħa tagħha l-oppożizzjoni fil-fema tiegħi il-kritika milli fimtien hija li l-pajjiż qed jħallas 200 miljun iktar fuq korruzzjoni qed jingħad u 50 euros per megawatt per hour. Jidhirli li hekk qiegħda tgħid l-oppożizzjoni. L-ewwel nett naħseb li tajjeb li min-naħa tal-oppożizzjoni min jagħmel dal-kalkoli jagħmelhom sewwa għax 50 megawatts per hour għal 205 megawatts kemm tipproduċi il-power station jiġu jissu 10,500 euro, jekk tagħmilhom għal 24 siegħa jiġuk mal-250,000 euro kuljum, jekk tagħmilhom 35 għal 365 ġurnata jiġuk 98 miljun, ma jiġukx 200 miljun. Jiġifieri hemm diskrepanza mill-kalkoli tal-oppożizzjoni ta' 110 miljuni. Iktar mid-doppju. Iktar kmin illum il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel il-kalkoli tiegħu fejn prattikament ammetta li l-poplu Malti qed jinsteraq 98 miljun euro fis-sena. Il-Prim Ministru ta' Malta, Joseph Muscat, idejh marbutin, kmandat minn ħaddieħor b'inabbiltà illi jaġixxi kellu bil-fors jammetti illi qed ninsterqu 200 miljun kull sentejn. Adrian Delija kompla li minkejja il-lingwaġġ li ntuża fir-rapport tal-Awditur Ġenerali u minkejja l-ammissjoni tal-Prim Ministru, Konrad Mizzi b'mod surreali qed jgħid li r-rapport tal-Awditur Ġenerali hu ċertifikat tajjeb. Il-kummenti ta' Konrad Mizzi huma l-kuntrarju ta' dak li qal l-Awditur Ġenerali fir-rapport tiegħu dwar il-kuntratt tal-Power Station. Adrian Delija rrefera għal dak li ntqal fir-rapport li kritika l-azzjonijiet mhux konsistenti tal-Kumitat tal-Evalwazzjoni. U fakkar li l-Kumitat tal-Evalwazzjoni kien immexxi minn Brian Tonna ta' Nexia BT, l-istess Brian Tonna li ftit wara l-elezzjoni ġenerali tal-2013 għen biex jinfetħu l-kumpaniji fil-Panama għal Konrad Mizzi u Keith Schembri u li fetaħ kontijiet bankarji sabiex il-kumpaniji ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri jirċievu flus mingħand il-kumpanija 17 Black li fl-aħħar ġranet sar magħruf li s-sit tagħha u Jorgen Fenech u qed mid-diretturi tal-konsorzju Electrogas li bena u qed iħaddem il-Power Station. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu Malti ilu jinsteraq kważi f'kull kuntratt maġġuri bħal dak tal-Vitals li nataw l-isptarijiet pubbliċi, l-Università tal-Ġordaniżi u l-provvista tal-gass mingħand Sokar tal-Azerbajġan. Kompla li issa wasanna fl-istadju fejn mhux biss isiru riżenji u mhux biss isiru l-investigazzjonijiet, iżda għandna nħarsu wkoll lejn l-effett li din il-korruzzjoni qed ikollha fuq in-nies. U staqsa kemm kien jibni djar għal dawk 3200 persuna li qegħdin fil-lista ta' stennija tal-housing, kemm kienet tittaffa situazzjoni ta' 70,000 persuna li jinsabu fix-xifer tal-faqar u kemm kien jgħin persuni li jkollhom jonfqu l-mijiet fuq pilloli li mhumiex fil-karta roża u l-karta safra li kieku l-poplu Malti mhux qed jinsteraq b'100 miljun euro fis-sena minn dan il-kuntratt.